Fl-10 ta' frar pajjiżna fakkar il-festa tal-qaddis patrun San Pawl b'tifkira tal-ġrajja tan-nawfraġju li ġab il-fid din is-sranija f'Malta. Minħabba l-maltemp li laqat l-gżir Maltin saret biss il-qudisa pontifikali. Madankollu is-sibt sebaħ b'temp aħjar u wara l-maltempata Helios għamilha aktar faċli biex iċ-ċelebrazzjonijiet esterni tal-festa ta' San Pawl kif previst isiru wara nofsinhar. Minn flok bil-marċ tradizzjonali tas-sea, Soċjetà fil-Armonika Nazzjonali La Vallette, taħt it-tmexxija tas-Surmaż Dominic Darmanin, ftit il-bogħod mill-Knisja dedikata lil San Pawl propju fuq it-taraġġ ta' Triq San Ġwan, esebixxiet programm ta' Marċi Brijużi. One News kien fost dawk li kienu fil-qalba ta' din il-festa li ċertament anqal diversi emozzjonijiet u nostalġiji. L-aktar mal-Beltin. Jonathan Grima, president ta' Soċjetà fil-Armonika Nazzjonali La Vallette, tkellem magħna dwar kif il-maltemp affettwa il-festa. Soċjetà La Vallette daqqet xorta l-bieraħ. Daqqina ġosseta ta' soċjetà, kemm atmosfera sabiħa. U kulħadd ħagost. Paul Sherry, prokuratur tal-vara, qasam magħna l-ħsibiet tiegħu dwar il-vara ta' San Pawl. Ija l-qofol, għana nistaw najduwa anki bejnietna, toħroċ il-vara wkoll biżejjed, għanni ċalfejn armaw, il-vara ta' weħeda hija parti, mhux parti mill-armar, taxxa itri biżejjed tal-qtri hija kollox għalina. Douglas Mifsud, il-president tal-qda tal-Pawlini, saħaq magħna kemm il-Pawlini kienu qegħdin jistennew il-festa ta' San Pawl b'ħerqa wara l-pandemija. Dis-sena kien hemm aspettativi, sfortunatament it-temp ma kienx favorina, ngħidu hekk. Però ħadna l-okkażjoni li llum kif forsi saw taraw ftit il-wara u hekk fis-satejf lok il-marx ta' sea tradizzjonali se nagħmlu kunċert mal-Filarmonika Nazzjonali La Vallette li hija l-banda ngħidu hekk tagħna. Ma' Stephen Baldacchino li huwa d-direttur tal-armar tkellimna dwar l-armar u kif kien affettwat minħabba il-maltemp. Mela din is-sena kienet waħda mill-snin l-iktar li tagħna kiedet. Ġimaskja, konna bdejna narmaw nar it-tnejn, però rġajna żarmajna kollox, biss illum il-ħitax ta' frar b'eċċezzjoni sin oħrajn, rġajna armajna r-rotta kollha minn festa di San Pawl il-lejla biex kif xieraq nilqgħuh kif suppost. Fl-aħħar netkellimna ma' Hector Bruno li fl-imoddi kien involut ferm mal-aqda tal-Pawlini. Hija xi ħaġa li nkun li nistenniha sena sħiħa naturalment. Meta kont involut 100% sa mill-1975 law bħala segretarju tal-qta tal-Pawlini mbagħad president waqafna l-fera taż-żaża llum president onorarju. Naturalment fil-ġranet tal-festa nkun imħabbad ħafna iktar mis-soltu. Fil-ġranet ta' qabel nkun ħafna aktar imħabbad u fix-xhur ta' qabel għaliex tkun qed tipprepara. Imma mbagħad naturalment fil-jum tal-10 ta' frar ikollok vera s-sodisfazzjon li qed tiċċelebra mal-prejjem tal-Maltin.